Tajjeb l-ewwel qed nittama li tinsabu tajbin, u nittama wkoll li fl-aħħar ftit ġranet li fadlilna li tal-iskola kulħadd qiegħed jissettili l-affarijiet li għandu bżonn. U anke aħna proprju ħankunu qegħdin nersqu ftit lejn it-tmiem ta' dan is-suġġett kemm tal-Earth and Space kif ukoll anke wkoll tas-science għaliex prattikament huma ftit affarijiet żgħar oħra illi fadlilna. Jekk alla jrid dan is-suġġett inkunu qegħdin nitkellmu dwaru fis-snin li ġejjin fis-suġġett physics għaliex proprju dan is-suġġett jaqa' l-astronomija taħt is-suġġett tal-fiżika illi jkollna ċans anke fis-snin li ġejjin li niddiskutuh xi ftit. Imma llum kif hawn daqsxejn miktub madwari fejn nitkellmu fuq dan is-suġġett Earth and Space wara li tkellimna dwar ix-xemx, id-dinja, l-qamar anke wkoll il-pjaneti, is-solar system tagħna. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu ftit dwar 3 kelmiet li fl-Ingliż u anke wkoll fil-Malti sa ċertu punt nużawhom. Gravity, mass and weight. U ħalli notaw daqsxejn li din il-biċċa xogħol mod speċjali tal-gravità hija marbuta ħafna ma' dan is-suġġett ta' l-astronomija ta' Earth and Space. Bħal dan is-suġġett kif jekk tiftakru daqsxejn konna tkellimna qabel għandu ċertu storja. Ġifieri ċertu affarijiet mhumiex xi ħaġa li ġew inventati f'dawn l-aħħar snin, imma pjuttost huma affarijiet li ilhom ġejjin daqsxejn mhux ħażin. B'mod speċjali fejn tidħol il-kelma gravità kienet xi ħaġa li tolqot ħafna lill-bnedmin għaliex dak li jkun kull darba li jippruva jistaqsi l-mistoqsija u jgħid jiena għaliex meta nitlaq oġġett dan l-oġġett minnu nnifsu donnu jaqa' l-isfel. Għaliex jien jekk għandi din ir-remote hekk kif nitlaqa din ir-remote ma titlax il fuq jew inkella tinżel jew tmur lejn ġenb lejna imma dejjem tinżel l-isfel. Kull oġġett li għandna fid-dinja jinżel l-isfel. U proprju allura kien hemm din l-idea ta' gravità. Wieħed mix-xjentisti li proprju kien tkellem dwarha kien dan ir-raġel Galileo Galilei. Illi prattikament dan ta' din l-idea li din il-gravità hija forza li din tniżżel tiġbed l-oġġett l-isfel. Imma l-iktar ħaġa li dan xtaq li jsemmi kienet proprju li l-gravità taħdem l-istess fuq l-oġġetti kollha. Jiġifieri mhux għax għandek oġġett kbir dan il-gravità bħal donnu qisu għandha iktar tiġbdu biktar sforzi saħħa minn oġġett ieħor. Imma issa diħana daqsxejn żgħira xi tfisser eżatt. Għaliex hu li jagħmel kienet li kien tela fuq it-torri ta' Pisa hemmhekk kien qabad żewġ oġġetti ta' sizes differenti u dan beda jitfaħħhom għal isfel. U n-nies bdew jinnutaw li dawn waqt li huma neżlin niżlu l-isfel bħalma kellhom żgur f'moħħhom imma jaħbtu mal-art fl-istess ħin. U allura dan Galilei qal qed tara li l-gravità hija l-istess fuq l-oħrajn. Il-kelma proprja li uża kienet l-acceleration due to gravity, ġifieri oġġett waqt li huwa nieżel se jogħla fil-velocity tiegħu bl-istess rata kull sekonda. Imma mbagħad kien hemm problema oħra x'qal fid-dinja din mhux dejjem narawha għax aħna għandna l-arja. Għax kien hemm mistaqsam ma jekk inti jkollok martell u jkollok rixa. Jekk daw titfaħħhom ma jinżlux fl-istess. Allura kien hemm ħafna bdew jgħidu għax ir-rixi iktar ħafifa mill-martell għalhekk ma jinżlux flimkien. Imma Galileo Galilei u anke wkoll quddiem kien hemm raġel li ħankunu nitkellmu dwaru Sir Isaac Newton qalu le mhux għalhekk imma għax għandek l-ara li taħkem fuq din il-biċċa xogħol. Infatti f'waħda mill-espedizzjonijiet li għamel il-bniedem fuq il-qamar dik tissejjaħ Apollo 15. Propju l-astronauta li kien hemm hemmhekk prova dal-esperiment tella miegħu rixa, tella miegħu martell, dan telaqhom fuq il-qamar u baġeb ta' kulħadd daw it-tnejn niżlu flimkien. Mela kellu raġun dan Galileo Galilei kważi 300 sena qabel li jgħid li l-gravità taħdem l-istess fuq it-tnejn li huma. Imma l-problema hija li aħna fid-dinja għandna l-arja u dik f'donnu xi kultant ħarbtilna ftit xi tfisser eżattament gravità. L-iktar xjentisti li tkellem dwaru kien propju Sir Isaac Newton li fis-sena 1687
propju kien ħareġ bl-idejat tiegħu ġo dokument kbir jissejjaħ kien jismu Prinċipja, illi dan beda jitkellem dwar numru ta' regoli fejn jidħol forzi. Ħaġa interessanti hija li kważi l-istess 300 sena qabel bniedem ma tela fl-ispazju, dan Isaac Newton kien beda jsegwi ċertu affarijiet ġa minn qabel. U allura kien verament avant-garde ngħidlu, ġifieri kien qed jaħseb f'affarijiet ġodda. Tantu hekk illi fil-physics din nisabu anke wkoll fis-żmien li ġej. Propju il-kunjom Newton jintuża bħala unit ta' measurement. Ġifieri bħal meta għandek meter għal distanza, second għal ħin, jekk inti għandek degree Celsius għat temperatura. Il-kunjom Newton jintuża għal forza. U allura forsi nistaqsu l-mistoqsija, imma fil-verità, x'inhi l-gravità? What is gravity? U din jagħtina ħafna informazzjoni kemm Galileo imma l-iktar Newton fil-definition tiegħu jgħidilna hekk. Jgħidilna li l-gravità hija forza ta' attraction mela oġġett qed jinġibed lejn oġġett ieħor, anke jekk dawn ma jkunux qegħdin missu ma' xulxejn. Jiġifieri ejjew nitkellmu ftit jekk jiena għandi din ir-remote nerġgħu mill-ġdid. Din ir-remote bħalissa mhix qiegħda tmiss mad-dinja, imma donnu hemm forza bejniethom bejn ir-remote u bejn id-dinja li dawn jinġibdu lejn xulxin u propju din tissejjaħ gravità. Forsi aħna din narawha fid-dinja, imma din hija xi ħaġa li narawha anke wkoll fl-ispazju, narawha fuq il-pjaneti l-oħrajn, narawha anke wkoll fuq il-qamar, narawha fuq ix-xemx u propju ħanitkellmu iktar tard dwarha. Allura, gravità hija mela forza ta' attraction jinġibdu lejn xulxin illi dawn minkejja li forsi mal-bogħod minn xulxin imma qegħdin jersqu lejn xulxin tixbaħ ħafna qisha lill-kalamita u biċċa ħadida. L-interessanti huwa li iktar ma oġġett ikun tqil, iktar dan jagħmel forza tal-gravità fuq oġġett ieħor. Mela, jekk jiena għandi d-dinja għandha forza ta' gravità fuqi, fuqek, fuq l-oġġetti kollha tad-dinja li tiġbidna leha. Imma jekk jiena mbagħad immur pereżempju fuq ix-xemx, jew ngħidu li nistgħu nimxu fuq ix-xemx, hemmhekk il-fatt li x-xemx hija ħafna iktar tqila mid-dinja, dik għandha forza tal-gravità ħafna iktar kbira. Tajjeb illi nżommu f'moħħna illi mhux is-size as such illi jagħmel differenza fil-gravità, imma it-toqol tal-pjaneta jew tal-istilla. Biex nagħti eżempju żgħir, Jupiter bħala size hija ħafna iktar kbira mid-dinja, l-aħħar darba konna rajna li tiddaħħal mijiet ta' dinjiet differenti biex tipprova tagħmel ix-shape tagħha. Imma fil-verità l-gravità hija biss id-doppju tad-dinja. Għaliex? Għaliex li kieku kelli nitfa' lid-dinja fuq miżien u lil Jupiter fuq miżien, ninduna li Jupiter hija biss tqila id-doppju tad-dinja għax ma ninsewx li Jupiter ħafna minnha hija ballun ta' gass. Infatti sejjaħnilha bħala gas giant jekk tiftakru sew fl-aħħar lezzjoni. Mela jiena iktar ma l-oġġett ikun tqil, iktar għandu forza ta' gravità li jiġbed l-oġġetti ħlejh. Xi ħaġa oħra li nduna biha dan Isaac Newton kienet din, illi mhux biss kemm għandek oġġett li huwa tqil tiddependi mill-gravità, imma kemm l-oġġett ikun il-bogħod. Biex nagħti eżempju żgħir, ix-xemx għandha l-gravità tagħha, id-dinja wkoll għandha l-gravità tagħha. Id-dinja il-gravità tagħha hija ħafna iżgħar minn dik tax-xemx. Imma il-fatt li aħna qegħdin tant viċin id-dinja, inħossuna ninġibdu lejn id-dinja iktar milli lejn ix-xemx. Allura, iktar ma jiena mmur il-bogħod mill-oġġett, il-forza tal-gravità inħossha ħafna inqas. Ma jfissirx għaliex ix-xemx hija tant il-bogħod ma taffettwax lid-dinja, infatti għalhekk ħanaraw daqsxejn issa l-mistoqsija li jmiss. Imma għaliex allura l-gravità hija importanti? Biss iżommna weqfin lilna kważi dik hija biżżejjed. Forsi ġieli rajtu anke xi xjentisti jew astronawti
li qegħdin fl-ispazju li bħal donhom jifflowtjaw. Imma li kieku l-gravità ma teżistix, nistgħu ngħidu li l-ewwel nett aħna ma nżommux bil-wieqfa. Imma it-tieni ħaġa hija li kieku m'għandix gravità x-xemx lad-dinja xejn. Kieku d-dinja tagħna tibda tifflowtja fl-ispazju la jkollha jum u lejla snin għaliex il-gravità qiegħda żżomm il-pjaneti in orbit madwarha. Jiġifieri x-xemx minħabba l-gravità tagħha qiegħda żżomm lid-dinja, lil-Ġupiter, Merkur, il-pjaneti, l-oġġetti l-oħrajn iduru madwarha. Li kieku f'daqqa waħda kellna ngħidu wara ħanagħmlu switch off tal-gravità tax-xemx, se nitfula l-gravità. Kieku d-dinja titlaq taħrab il-bogħod għal rasha u tmur forsi f'postijiet differenti jekk ukoll anke ma taħbatx jew tinġibitx lejn oġġetti oħrajn. Allura forsi wieħed jistaqsi, kull oġġett għandu l-gravità? Iva, jekk jiena mmur fl-ispazju jiena wkoll għandi l-forza tal-gravità, ġifieri lejja nista' niġbed affarijiet li huma iżgħar minni. Din hija xi ħaġa li kien tkellem dwarha ftit Isaac Newton u forsi fil-physics se jkollna ċans il quddiem li nfittxu ftit nistaqsu daqsxejn din il-mistoqsija wkoll u inti wkoll tista' tfittex daqsxejn f'dan iż-żmien li għandek. Jekk jien bħala oġġett għandix forza tal-gravità. Biex nagħti l-answer fil-qasir, Isaac Newton qal kull oġġett li għandu peace, għandu mass, ikun xi jkun żgħir jew kbir, għandu forza tal-gravità. Iktar ma l-oġġett ikun tqil, il-forza tal-gravità tiegħu fuq oġġetti oħrajn hija dejjem ikbar. U allura forsi wieħed jistaqsi ftit, allura jekk jien għandi oġġett li huwa tqil jew ħafif, din għandha x'taqsam, jiġifieri jiena nista' nistaqsi l-mistoqsija is weight related to gravity pereżempju? Jekk jiena se nkun qiegħed nerfa' din ir-remote. Din ir-remote jiena qed inħossha b'dan it-toqol minħabba l-gravità. Dan Isaac Newton jgħid li l-kelma weight tfisser din is-saħħa tal-gravità li qed tiġbed l-oġġett l-isfel. Infatti jien meta nerfa' xi ħaġa ngħid jekk hix tqila jew le, għaliex għax jiena fil-verità qed nipprova nolli oġġett milli dan ikun jinġibed l-isfel mill-gravità. Ħanagħmlu daqsxejn dan l-eżempju żgħir. Ekku l-eżempju li se nġib huwa forsi dan ikun jiftakar ftit iġver meta kien jerfa' il-basket tal-iskola. Jiena iktar ma nitfgħu oġġetti ġo dan il-basket ikun iktar tqil. Ir-raġuni x'inhija? Il-kodba kollha li għandi ġo dan il-basket dawn bħalissa qegħdin jinġibdu l-isfel bil-gravità. Ovvjament, iktar ma jinqiegħed oġġetti hemm ġew iktar il-gravità għandha fuq xi taħdem allura ser ikun iktar jinġibed l-isfel. Meta jien qed nerfa' qed inħossu tqil għaliex? Għax jien qed ngħid le, il-gravità m'għandix tiġbed dan l-oġġett l-isfel, ħalli nerfa'w jiena l fuq. U allura dik is-saħħa li jiena nagħmel qed nipprova niġġieled it-toqol il-weight ta' dak l-oġġett. Infatti, wieħed ejja pereżempju stampa ta' weight lifter. Għaliex ċertu weights tħosshom tqal għaliex li qed tagħmel dik il-weight lifter qed terfa' dak il-ħadid tista' żżid iktar jew tnaqqas milli jinġibed l-isfel mill-gravità. Allura anke jien jekk xi ħadd ħajjerfa' lili x'irid jagħmel qisu bħal donnu mingħajr lanqas biss jinduna qed jerfa' lili qed jgħidli inti mill-gravità m'għandekx tinġibed. Allura titla' l fuq, nollik il fuq. Issa bħal donnu qed naħdem kontra l-gravità meta jiena qed nerfa' oġġett. Allura forsi wieħed jistaqsi ftit. Mela jekk jiena qiegħed naħdem kontra l-gravità biex nolli oġġett, jekk jiena biex dan il-basket nerfa'w irrid niġġieled lill-gravità. Allura jekk inti għadek kemm semmejt illi hawn postijiet li għandhom gravità iktar. Jiġifieri dak l-oġġett ser ikun iktar tqil f'postijiet oħrajn. Ħanagħti eżempju, u l-eżempju se nagħtih bija stess. Ejjew nimmaġinaw illi jiena bħala persuna
jiena qiegħed immur minn post għal ieħor, se mmur fuq il-Qamar, se mmur fuq Jupiter, se mmur fuq Pluto, dwarf planet, se mmur anke wkoll fuq ix-Xemx, u ngħid miegħi ser inġib xi ħadd ieħor illi se jipprova jerfani. Mela, jekk jiena bħalissa qiegħed hawnhekk fid-dinja u xi ħadd qed jipprova jerfani, jbedu jkun jaf it-toqol tiegħi. Jekk jiena fil-verità jekk immur fuq il-miżien niżel viċin 80 kilos, allura dak l-oġġett jiena se nipprova nqandlu. Meta jiena nitkellem fuq mass ta' 80 kilograms tfisser li jiena ġo fija hemm 80 kilo ta' materjal. Dak se jinġibed l-isfel bil-gravità u dak huwa il-weight. Mela hemm differenza bejn mass u weight. Mass hija kemm għandi ġo fija jiena materjal, weight hija kemm dak il-materjal sejjer jinġibed l-isfel bil-gravità. Jekk jiena mmur fuq il-Qamar, il-Qamar xi ħaġa interessanti hija li l-gravità tiegħu hija 0.2 kważi 20% il-gravità tad-dinja tagħna. Jiġifieri x'se jiġri? Li jekk jiena immur fuq il-Qamar, jiena l-ammont ta' materjal jiena ħanibqa' l-istess, mhux se ninbidel, ħajbqa' fija 80 kilograms. Imma dawk l-80 kilograms se jinġibdu b'inqas saħħa għaliex? Għax il-gravità fuq il-Qamar hija iktar żgħira, hija 20% iktar żgħira minn dik li għandha fid-dinja. Allura, li kieku kelli mmur ma' xi ħadd fuq il-Qamar u jipprova jerfani hemmhekk, lili iħossni tqil daqs biċċa mejda żgħira. Allura ma jħoss dak it-tuqol daqshekk kbir minkejja qed jerfa' l-istess persuna. Ejjew ngħidu li jiena u din il-persuna l-oħra issa ma mmorrux fuq il-Qamar imma mmorru fuq Jupiter. Illi kif għadna kemm semmejna, Jupiter il-gravità tagħha hija kważi id-doppju nofs viċin it-triplu dik tad-dinja. Hija 3 times as much, kważi 2.6 times as much biex inkunu eżatt. Allura x'se jiġri? Jien jekk immur fuq Jupiter, jiena l-ammont ta' materjal fija se jibqa' l-istess, 80 kilograms. Imma dawk l-80 kilograms issa se jinġibdu l-isfel kważi b'3 darbit iktar saħħa minn dik tad-dinja. Allura kieku kellu xi ħadd imur jiġi jerfani, issa li ser iħossni tqil daqs li kieku għandek tank kbir ta' żejt. Mela innu taw ftit, se nibqa' l-istess persuna, se nibqa' l-istess mass, imma s-saħħa l-isfel tal-gravità li aħna ngħidula il-weight tiegħi, dik sejra tinbidel skont il-gravità. Kieku kelli mmur issa fuq ix-Xemx, tajjeb li jkunu tafu li x-Xemx il-gravità tagħha hija 28 darba iktar tqila, iktar b'saħħitha skużawni, minn dik tad-dinja. 28 times as much. Allura jien jekk immur fuq ix-Xemx jgħidu li nista' nimxi, jiena l-ammont ta' materjal fija se jibqa' l-istess. Imma minħabba l-gravità tiġbidni l-isfel b'tant saħħa, jiena kieku kellu xi ħadd jiġi jerfani, iħossni tqil daqs karozza kbira fil-verità. Allura forsi wieħed tajjeb li jżomm f'moħħu ċertu affarijiet kemm hija verament diffiċli wieħed jgħix fuq ix-Xemx mhux minħabba is-sħana enormi li hemm, imma anke wkoll minħabba l-gravità enormi li hemm li jiena lanqas inkun kapaċi nimxi pass għaliex wisq probabbli saqajja ma jirfilħunix, ikunu anke wkoll li ċedu, wisq probabbli nkun ċatt mal-art għaliex għax jiena inħossni fil-verità 28 darba iktar tqil milli jien. Immaġinaw ftit biex tipprova timmaġina kemm tħossha tiġbdek l-isfel il-gravità. Aqbad lilek innifsek. Għamel 28 persuna li huma daqshekk, itfaħħhom fuq spallejk u prova jimxi bihom. Daqshekk inti fil-verità tħossok tinġibed l-isfel kieku mill-gravità tax-Xemx. Jekk jiena mbagħad nista' ngħid ejja ħammur fuq id-dwarf planet Pluto u nkun nista' nimxi hemmhekk. Pluto l-gravità tagħha hija verament żgħira, hija viċin l-8% dik tal-gravità tad-dinja, 0.08 times
the gravity on Earth. Allura xi ħadd li qed jerfani hawnhekk fuq Pluto lili iħossni tant ħafif għax il-gravità hija tant żgħira daqs li kieku qiegħed jerfa' kaxxa tas-cereals ġewwa d-dinja. Jiġifieri jiena kważi kważi jekk ikun hawn persuna ħdejja nkunu fuq Pluto ħdej xulxin hekk kif imissa hekk b'idejha kull nista' nolliha. Għaliex għax il-gravità hija ħafna żgħira. U forsi l-mistoqsija mbagħad tiġi allura jekk inti ma tmur fuq l-ebda pjaneta, fuq l-ebda stilla, fuq l-ebda oġġett, tmur f'post fejn m'hemmx gravità li jeżisti. Dak li jgħidulu zero gravity. Dak l-oġġett fil-verità kemm ikun jiżen kemm ikun tqil, fil-verità dak l-oġġett ma jkun tqil xejn. Jiġifieri jekk jiena l-istess persuna x'dak l-ammont ta' materjal se jibqa' fija. Immur ħdej persuna oħra fl-ispazju fejn m'hemmx gravità u jipprova jerfani laqas biss jiflaħni. Fil-verità jekk imissni anke wkoll ponta ta' subaħ li jitfani f'post ieħor. Vrinnu taw ftit kemm il-gravità qiegħda taffettwa veru it-toqol ta' oġġett kemm oġġett ikun tqil jew oġġett ikun ħafif. Mela llum prattikament tkellimna ftit, tkellimna fuq l-importanza tal-gravità. Għedna prattikament il-gravità tiddependi kemm hija m'għandha mass oġġett, anke wkoll kemm inti tkun il-bogħod minn oġġett. Tkellimna wkoll fuq il-gravità li tiġbed l-oġġetti lejha din il-force of attraction u allura konna semmejna aħna li nġibdu lejn id-dinja, imma fl-istess ħin id-dinja qiegħda tinġibed lejn ix-xemx minħabba li qiegħda l-bogħod iżżomm l-oġġett in orbit għedna kieku kellna nitfu l-gravità tax-xemx id-dinja min jaf fejn tmur. Imbagħad konna semmejna li jiena oġġett inħossu kemm huwa tqil jew ħafif minħabba l-gravità. Jiġifieri li kieku kellna ejjew ngħidu nistgħu inbidlu l-gravità tad-dinja. U kellna l-gravità tad-dinja nagħmluha iktar baxxa, innaqsu l-gravità tad-dinja. L-oġġett inħossuhom iktar ħfief. Imma jekk jieħu kelli inżid il-gravità tad-dinja, l-istess oġġett inħossu iktar tqil biex jiena nipprova nerfa'. Jekk alla jrid fil-aħħar lezzjonijiet se nkunu qegħdin nitkellmu fuq oġġetti oħrajn li jitkellmu fl-ispazju bħal huma satelliti. Sa dan it-tant tieġa informazzjoni tajba kien wieħed ikompli jara videos interessanti marbutin ma' dan is-suġġett hemm anke wkoll websites hemm anke wkoll logħob marbuta ma' gravities differenti. Għana sakemm nerġgħu niltaqgħu l-aħwa ħudu ħsieb u l-paċi magħkom.